Nilqawkom għal episodju ieħor ta' Malti Kulturali, fejn illum se nitkellmu dwar ir-riserva naturali li tinsab ġewwa l-Qrendi, magħrufa bħala l-Maqluba. Ħafna jaħsbu fil-Knisja ta' San Mattew, iżda mhux biss. Għal dawk kollha li mhumiex daqshekk familjari, se ngħaddu għal feature żgħir fejn se nsiru nafu aktar dwar dan il-post. U mbagħad niġu lura fl-istudju fejn se niltaqgħu mal-mistieden tal-lum. Ibqgħu magħna. Nilqawkom lura magħna fl-istudju u issa flimkien ingħaqad magħna is-Sur David Xkembri, is-Sindku tal-Qrendi innifsu. David, nirringrazzjak tal-li ingħaqad magħna u biex nitkellmu dwar il-Maqluba. Grazzi lilkom ukoll. Jiena smajt ħafna dwar l-imħabba illi għandek lejn l-istorja tar-raħal. Tgħidilna xi ħaġa dwar il-Maqluba kif iffurmat u f'liema perjodu. Iva, il-Maqluba nħolqot permezz ta' l-erożjoni tal-blat wara mal-tempata kbira ta' 3 ijiem propju fit-23 ta' Novembru 1343. Matul dan il-3 ijiem ta' xita qawwija fosthom hawn min jgħid anke terremot, l-art ċediet. L-art ċediet propja għax is-saf tal-blat taħt il-wiċċ tal-art kien globiġerina radba ħafna li tittiekol malajr. Din ċediet u minn hemm propju inħolqot leġenda. Leġenda li kien hemm raħal ħażin. Dan ir-raħal ħażin irċieva messaġġ permezz ta' mara twajba min jgħid li kienet soru li jew jikkonvertu jew inkella il-mulejħa jikkastigom. Dawn ma kkonvertawx u l-art bellathom. Il-leġenda tmur daqsxejn oltre fejn tgħidlek isma' li dawn niżlu anke sal-infern fejn qas ix-xitan mariedhom u beżaqhom. Hawn min jgħid permezz ta' leġenda li propju filfla hija parti mill-Maqluba. Ġifieri din hija storja sabiħa li minn fatt li sar inħolqot storja. Xi kemmi kbira l-Maqluba u għaliex dan l-isem Maqluba? Naħseb għax l-art inbelat inqalbet u forsi kien laqam ta' dakinhar li taw lill-post. Il-Maqluba hija 40 metru font u fija 300 metru ċirkustanza. Hija fuq żewġ saffi, parti minn hemm belveder sabiħ li l-Kunsill irranġa u flimkien blajnuna tal-gvern biex wieħed jista' igawdiha mingħajr ma joħloq periklu lilu nfusu. Issa ħanaddu għal feature fejn se niltaqgħu ma' uffiċjal tal-era li se jispjeganna naqra dwar il-flora u l-fawna li tinsab f'dan il-post. Kif ukoll il-ġeoloġija illi hemm illi tfisser il-diversi tipi ta' ġebel illi hemm mad-dawra tal-Malub. Mal-ewwel daqqa nista' naraw siġar tal-ħarrub, tar-rand, rummin. U forsi siġra importanti ħafna hija wkoll dik tal-arar.
Apparti siġar ukoll insibu pjanti meta wieħed iħares lejn is-sisien, jiġifieri lejn il-wiċċ. Nistaraw pjanti bħax-xepp li hija endemika, jiġifieri ristretta għal gżejjer Maltin. Apparti dawn hemm ukoll l-annimali. Insibu tip ta' ħanżir l-art li huwa partikolari għal dan is-sit u anke nemel u insetti oħra partikolari għal ġewwa il-Maqluba. L-Asfur Nazzjonali il-Meril ukoll jirnexxielu ibejjeġ ġol faċċata is-sisien ta' dan is-sit. Għaliex dan huwa post perfett li qed jimita l-irdum li nsibu mal-kosta ta' Malta. Barra minn hekk ukoll insibu speċi li huma kemm xejn invażivi bħal qasab jikber u jinvadi il-pjanti u s-siġar ta' madwar u għalhekk joħnoq il-biodiversità partikolari tas-sit. Ħafna żmien ilu il-maġieri kemm mix-xita u kemm minn dak li jinġabar mal-madwar kiel is-saf tal-blat eventwalment iffurmar iżda biżmien ma komplix jiflaħ il-pis tas-saqaf tiegħu u għalhekk iffurmat din it-toqba ġol blat li hawn warajja. L-importanza li għandu dan is-sit kemm mill-aspett naturali, storiku u kulturali huwa protett taħt in-netwerk ta' Natura 2000. U jagħmel parti minn xibka ta' siti protetti kemm f'Malta kif ukoll fiż-żona tal-Unjoni Ewropea. Lura fl-istudio, interessanti daqs kemm post il-bot mill-lajn tan-nies huwa daqshekk magħruf ma' annimali u pjanti. Iva, fil-fatt blajnuna tal-ambientalisti, blajnuna tal-gvern u blajnuna tan-nies tal-lokalità. Hawnhekk ħloqna hotspot għal-reliġjon, għall-environment, anke għall-knejjes, għall-quddies ukoll. U anke żwiġijiet fejn hemmhekk ikonna bejn 40 u 50 tiġ fis-sena. Ġifieri dan il-Maqluba hija pakkett komplet fejn wieħed jista' jiġi jgawdi f'mod tranquill u jilqa' x-xewqat jew l-interessi ta' kull wieħed u waħda mill-viżitaturi. Fl-2018 il-Maqluba intlaqtet minn nar minħabba pirotekniċi. Kif ġiet affettwata? Saret drastikament inbidlet il-Maqluba, fil-fatt waqgħet xi karti mill-mortali, il-flotsam li kien hemm isfel qabad, imma u dam jaqbad 3 ijiem. Imma n-natura għandha mod fejn tiġġieled lilha nfusha. Il-ġerħat hija kapaċi ssewwihom. Fil-fatt l-Awstralja jaħarqu għat-posta biex jinkoraġġixxu il-tkabbir aktar. Il-Maqluba meta ġarek propju nħaraq xi siġar, imma n-natura bħal madna aktar kmieni kienet kapaċi biex tikkombatti dan. Hemmhekk hemm issa numru ta' qasab kwantità kbira mħabba l-ilma li hemmhekk u anke dawk is-siġar li ma nqerdux kellhom opportunità biex ikattru aktar. Qabel ma ġew implementati il-protokolli tas-sigurtà fuq il-Maqluba, dan naħseb illi kien jintuża għal xi bidja u xekk. Iva, fil-fatt xi 80 sen ilu hemm isfel kien jitkattar il-patata u l-basal. Fil-fatt jekk wieħed kellu jinżel mit-taraġġ li jien ma nirrikmandax, hemmhekk hemm grada fejn il-Maqluba kienet tkun magħluqa. Se jkolli inwaqfek hawn għaliex qed jgħiduli il-ħin għadda, David, nirringrazzjawk ħafna talli kont magħna għal dan il-programm Malti Kulturali, nirringrazzjawkom talli segwejtuna, narawkom.